Il-ħamis wara nofsinhar fil-Knisja iddedikata lil Madonna tal-Karmnu fil-Balluta ingħatat l-aħħar tislima lill-Aġent President ta' Repubblika Francis Żamid-Dimek u mit-tnejn li għadda fl-għomur ta' 70 sena. Żamid-Dimek serva għal 30 sena fil-Parlament Malti bejn l-1987 u l-2017. Fis-sentej ta' wara wkoll serva bħala membru parlamentari Ewropew fisem il-Partit Nazzjonalista. Għal din l-aħħar sena taħt il-Presidenza ta' Mirjam Spiteri de Bono, Żamid-Dimek serva bħala Aġent President. Fl-omelija id-delegat tal-Kultura tal-Knisja, Monsinjur Claude Portelli, qal li Żamid-Dimek kien bniedem li rispetta lil kulħadd tal-realtà u jġib il-ferħ kull fejn ikun. Qal ukoll kif Żamid-Dimek kien jemmen il-politika i ta' servizz u kien jirrispetta l-opinjoni ta' kulħadd. Preżenti għal-funeral kien hemm il-President Mirjam Spiteri de Bono, il-Prim Ministru Robert Abela, il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola u diversi deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra.